L-eks sindku nazzjonalista tal-Qala spiċċa jmeri lilu nnifsu fid-dritt ta' risposta li bat lil One News dwar rapport li juri fatti dokumentati ta' ittra mibgħuta minnu lil dak iż-żmien il-MEPA fejn turi li hu kien favur żvilupp tal-Lukkanda lussuża ta' 5,000 fondoq ir-Rumien. L-eks sindku nazzjonalista Paul Buttigieg, inċidentalment bl-istess isem tas sindku Laburista attwali Paul Buttigieg li kien konsistenti mal-pożizzjoni wkoll tal-Partit Laburista kontra l-iżvilupp fondoq, bad dritt ta' risposta lil One News fejn fiha qal li huwa kien kontra l-iżvilupp. Fil-waqt li l-eks sindku nazzjonalista kien għamel oġġezzjonijiet għall-iżvilupp fondoq, jirriżulta li ftit ġimgħat wara li gvern nazzjonalista taħt l-eks Ministru George Policino biddel il-pjan lokali biex fondoq seta' jsir l-iżvilupp, l-eks sindku nazzjonalista kien kiteb ittra għal nom tal-Kunsill Lokali tal-Qala mmexxi minnu u fiha wera biċ-ċar li mhux jopponi għal kollox l-iżvilupp fondoq. Il-Kunsill Lokali Qala għalkemm jaqbel mal-bini tal-Lukanda xorta nħossu li kif spjegat aktar qabel din għandha tiċċekken u ma tkunx il-kobor kif indikat kien kiteb Buttigieg tal-Partit Nazzjonalista f'Awwissu tal-2006. Dan ifisser li kemm Gvern Nazzjonalista u anke r-rappreżentanza lokali li kellu l-Partit Nazzjonalista fil-Qala ma kienx iddefendiet l-interessi tal-qalin fost oħrajn u spiċċaw taw ruhom f'idejn l-interessi tal-iżviluppaturi. Dan anke jekk fid-dritt ta' risposta li bat lil One News, l-eks sindku nazzjonalista semma numru ta' sforzi li bihom qal wera kemm oġġezzjona l-iżvilupp iżda l-fatti dokumentati juru li hu kien favur żvilupp tal-Lukanda. Fl-2002 Gvern Nazzjonalista u bis-seta' mogħtija lilu permezz tal-President ta' Malta ta' dak iż-żmien Guido De Marco ta' medda ta' art ta' kważi 45,000 metru kwadru lill-kumpanija li riedet tiżviluppa ħondoq u lil Patrijiet Agostinjani li kellhom l-art f'idejhom sa minn żmien il-kavallieri u li ħadu l-flus mingħand l-iżviluppaturi biex dawn jiffabrikaw l-art ta' ħondoq. Il-Gvern Nazzjonalista ta' Edi Fenek Adami ta' dik l-art lil privat għaliex fi kliem il-President De Marco ma kienx hemm iktar ħtieġa li dik l-art tinżamm mal-pubbliku. Ftit jiem wara eżatt, jiġifieri f'Lulju tal-2002, daħlet applikazzjoni għall-iżvilupp 6 volumi fejn il-case officer ta' dak iż-żmien il-MEPA damma 3 xhur jaqra. Dan kien evidentament każ ċar fejn il-pjan biex ħondoq jiġi mibni kien ilu jitħammel fi żmien Gvern Nazzjonalista. Issa, propju nhar it-tlieta li għadda wara laqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar deċiżjoni importanti meħuda mill-Eżekuttiv tal-pajjiż. Fil-fatt il-Kabinett ta' Gvern immexxi mill-Prim Ministru Abela approva dokument li se jkun miftuħ għal konsultazzjoni pubblika dwar ħondoq bilan li jibqa' mhux mittiefes jew inkella meddet minn xi żvilupp kif kien il-każ għal dawn l-aħħar 22 sena. Fil-ġimgħat li għaddew il-Prim Ministru kien diġà rrimarka dwar l-implementazzjoni ta' miżura numru 319 fil-Manifest Malta Flimkien biex ħondoq jibqa' ħieles minn kull żvilupp. Dan permezz ta' bidliet fil-liġijiet tal-ippjanar biex il-Gvern ireġġa' lura deċiżjoni li kien ħa Gvern Nazzjonalista fl-2006 li fil-bajja ta' ħondoq seta' jsir żvilupp għal skop turistiku u marittimu.